L-appartamenti ta' Puttino f'Sutton l-Ingilterra jinsabu mimlijin dan pazjenti Maltin li telaw għal-kura. Dan wassal biex permezz tal-paġna ta' Facebook il-Fondazzjoni Puttino Cares għamlet appell li ġibet lajn ta' bosta. Tkellimna ma' Renny Zerafa, il-kap eżekuttiv ta' din il-fondazzjoni. Issa li qed nitolbu n-nies li min jaf pereżempju xi ħadd li jaf xi ħadd ġo Londra li jifhem fuq l-artijiet jew xi kuntratturi. Itina l-idea tiegħu nibdu nfittxu sakemm insibu l-aħjar post għall-poplu Malti. Iżda x'inhi r-raġuni li Puttino Cares diġà qegħdin iħarsu lejn proġett ieħor? Ir-raġuni hija li 55 pazjent fix-xahar qed jitilgħu l-Ingilterra. Aħna ħsibna li 30 qed isir, ma fil-verità meta ndunajna li 55, indunajna li l-proġett għadu żgħir ħafna għal dak li ħsibna. U x'ħajsir? Zerafa żied jgħid li minħabba dan l-ispazju ristrett, ir-realtà hi li ħafna pazjenti li jitilgħu mal-qraba tagħhom qed jispiċċaw joqogħdu ma' familji oħra ġo l-istess appartament. Daw in-nies pereżempju bħalissa llum hemm 25 pazjent ġo l-flezzijiet tal-Ingilterra. Illum Puttino Cares qed itihom kollox b'xejn daw, jekk idumu ġimgħa, jekk idumu 15, jekk idumu 6 xhur. Dawk għandhom l-accommodation b'xejn. Intant huwa qalilna wkoll li l-gvern qed ikun tajnuna kbira għall-pazjenti. Il-gvern jipprovdi treatment kollu b'xejn. U l-gvern ukoll jipprovdi meta l-pazjent ikun outpatients, ikun jeġġu l-flezzijiet, tal-pazjent il-gvern ħallas kuljum ir-rata ta' daqs li kieku qiegħed x'imkien ieħor.